L-Europarlamentari Laburista Miriam Dalli spjegat ir-realtà Maltija fl-laqgħa dwar it-tfassil tal-politika ġdida tal-Partit Soċjal-Demokratiku Ġermaniż dwar l-immigrazzjoni. Dan wara stedina li saret lilha mill-Partit Ġermaniż biex tiddiskuti l-idea tagħha dwar l-immigrazzjoni. Dalli qalet li l-Stati membri kollha għandhom ir-responsabilità li jirrispondu għas-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni illegali filwaqt li għamlet ċara li l-Ewropa trid tammetti li s-sistema ta' Dublin mi ġusta xejn speċjalment fil-konfront tal-Istati membri fil-periferija. Spjegat li l-immigranti li daħlu Malta fl-aħħar snin bħalisu daħlu 300,000 immigrant fil-Ġermanja. Il-grupp parlamentari tal-SPD qal li l-Ġermanja għandha tkun favur li tieħu iktar immigranti biex imlew postijiet ta' xogħol f'partijiet tal-Ġermanja u l-Ewropa. Intant, l-Europarlamentari Marlene Mizzi ħatret bħala kelliem ewlenija għal grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi fuq ir-rapport dwar il-ħiliet u l-opportunitajiet ta' xogħol. Mizzi qalet li d-defiċit attwali tal-ħiliet madwar l-Ewropa jista' jwassal għal rati għolja ta' qatt fl-Unjoni Ewropea u għalhekk l-edukazzjoni taħriġ u suq ta' xogħol jersqu aktar lejn xulxin. Għaldaqstant l-opportunitajiet akbar ta' xogħol u tkabbir ekonomiku jistgħu jinkisbu biss jekk l-istituzzjoni edukattiva tipproduċi l-kwalifiki adattati għal ħiliet xierqa. Marlene Mizzi talbet biex fost oħrajn tingħata aktar għajnuna biex jittieħdu l-għażliet edukattivi u tal-karrieri kif ukoll li jsaħħaħ l-irwol tal-ICT fi stadju bikri tal-edukazzjoni. Hija temmet tgħid li hija kburija li tirrappreżenta l-grupp politiku tagħha fuq dan is-suġġett ta' importanza kbira għal Malta.